Nodwa tajba, kif naħseb ġatafu kena inċident dal-għodu ġo l-impjant tal-Wayser fil-Marsa. Ġejna informati għal-ħabta tal-disa li seħ inċident u l-ewwel fuq il-post wasalt mediku kif ukoll il-Pulizija tad-disa. Sfortunatament dan l-inċident tilef ħajtu ħaddiem tal-impjant tal-Wayser. L-informazzjoni li għandna illi il-persuna li sfortunatament tilfet ħajta huwa raġel għandu 38 sena residenti Marsa Xlok. Fuq il-post bħalissa għadha kemm waslet il-Maġistrat Dr. Elej Merċi għal qed tmexxi inkjesta flimkien ma' l-esperti maħtura minnha kif ukoll flimkien ma' l-uffiċjali tal-forensika u tad-distrett sabiex nistabilixxu eżattament id-dinamika ta' dan l-inċident. Għalissa kif seħħ l-inċident għadna qed investigaw dik hija l-ultima informazzjoni li għandna bħalissa fidejna. Dak għandna dik informazzjoni kemm ovvjament l-ewwel informazzjoni li ġbru huwa l-importanza qed nagħtu huwa mod ta' kif sar l-inċident. Dika bħalissa għadu fil-bidu konna għadin ngħidu li ġara forsi ftit ta' nisija u nofsilu l-inkjesta bdiet issa u ħadkun l-inkjesta anke l-investigazzjonijiet sabiex tiġi stabilità d-dinamika ta' dan l-inċident. Għalhekk bħalissa fuq post l-ispetturi u anke l-investigaturi flimkien ma' l-uffiċjali tal-Awtorità tas-Saħħa u Sigurtà fuq post ta' xogħol u HSA li flimkien magħhom qegħdin ninvestigaw kif għedna id-dinamika ta' dan l-inċident. Sfortunatament tilef ħajtu ħaddiem illi mhumiex aħbarijiet sbieħ imma permezz l-investigazzjoni forsi tkun stabilita kif ġara dan l-accident. Dan l-inċident kien għaddu l-ħaddiem jew kien hemm ħaddiem oħrajn? Dak qegħdin jiġu ovvjament jiġu nifferma mal-Ministru dak wkoll tiġi stabilità. Ħaresat naraw x'hemm u x'm'hemmx jiena kif qed diġà għadna fil-bidu mhux ħafna li ġara dan l-accident għadna l-investigazzjoni għadhom fil-bidu tagħhom. Nisperaw li jkunu nistgħu nistabilixxu l-qudiem eżattament kif dan ħaddiem sfortunatament fil-ħadd.